Għattini jum pajjiżna pajizna ma reġistra ebda mewta kawza tal-Covid-19 fatt il-li l, -l ma jisseħ fil-gżer Maltin sa min nofs ottubru. Għalla s-sante, tal-fisser il-li l-vitmi tal-pandemija fil-pajiz pa' għaw 402. Ta' fil-wakt li fil-ħar 24 sija kienu 47 il-kazi ċodda ta' Covid-19 reġistrati f-Malta u għawdex li jfisser li it total ta' każi reġistrati sa' mill-bidu tal-firxa tal-pandemija f'pajizna issa qed jammont għal 29.661. Il-Ministeru għas ħabar ukoll li bejn il ħatu u Persuni reġistrati bħal fejqa kienu jammontaw għal 52 total minn marzu tal-2020 ikun dak ta' aktar minn 28.700. Salħat, il-total ta' persuni li ħadu t-tini doza ammontaw għal 71.481. Intant, il-tabib tal-emerġenza Jonathan Joslin f li għadda fuq il-media soċjali saħaq li kull avveniment li għandu jisir għandu jieġi ippjanat għall-interess nazjonali u mux għall-interessi tal-ftit was ardan wara li kien ippubblikat reklama l-avveniment tal-massa f'Settembru, promozzjoni għal party Lost and Found illi sena wara oħra jġbet eluf ta' zazah kem Maltin kif ukoll turisti. Il-parti mis-seni organizzat fuq medda ta' sal erba' tiem mill-ewwel sal-erba' ta' Settembru. Jonathan Joslin insista li meta twetta zbal hemm tliet affarijiet li wieħed għandu jagħmel jammetti l-iżbalja jitgħallem mill zbal u ma jerġax jagħmlu. Madar kollu huwa saħa li donnu f'pajjiżna ma f Fl-ħarġima sar magħruf il pajjiżna teħejji sabiex mill-ewwel ta' Ġunju jibda alura mill-ġdid it-turisti b'mod sħieħ. Pass bżonn sabiex ir-rota ekonomika terġa' tibda ddur Madana kollu bosta esperti u li huwa imperattiv illi l-izbalji li twet u sajf li għadda brabta mal attivitajiet tal-massa ma jirġawx jirrepetur repetur wihom zbalji illi s-sarfu f-pis fuq s-saxha mentali u fizika tal-poplu malti u għawċi.